Il-messaġġ politiku għandu jasal b'mod aktar effettiv. Sostna dan il-kandidat tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone meta kien qed jitkellem dwar l-ideat tiegħu dwar il-mod kif il-Partit Nazzjonalista jista' jerġa' jsir partit rebbieħ. Perici Kalaxxone kien qed jitkellem dwar l-Uffiċċju Informazzjoni tal-Partit Nazzjonalista u dwar l-għażad meta qal li l-Uffiċċju Informazzjoni għandu jissaħħaħ b'mod konsiderevoli billi fih ikunu involuti aktar nies li jiffukaw fuq il-politika u l-messaġġ politiku. Jiena impenjat li l-Uffiċċju Informazzjoni jissaħħaħ, jingħata r-riżorsi kollha li għandu bżonn, tingħaqad miegħu l-Librerija Informa u mill-ġdid ikun pilastru ewlieni fl-amministrazzjoni l-ġdida. Dwar l-għażad, Alex Perici Kalaxxone fakkar li dan hu organu ta' informazzjoni u riċerka politika filwaqt li qal li l-għażad għandha tkun iċ-ċentru ta' diskussjoni politika din għandha taħdem viċin l-istrutturi tal-partit li jkunu qed ifasslu il-politika. Is-snin li kelli bħala direttur fuq il-bord tal-għażad fetħuli għajnejja aktar għal potenzjal enormi li għandha l-għażad. L-għażad mill-ġdid bis-saħħa wkoll tas-sapport li jagħti l-partit iġġib il-qudiem il-formazzjoni u l-edukazzjoni politika tal-persuni kollha involuti fl-istrutturi tal-partit. Il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalaxxone sostna li l-għażad għandha tidħol f'relazzjoni u kuntatti ma' entitajiet barranin biex tikseb fondi u torganizza skambji meħtieġa kif ukoll taħdem mill-qrib ħafna ma' taqsima jew fera kandidati tal-Partit Nazzjonalista u ma' strutturi oħra ta' formazzjoni politika biex dan jgħin fl-aġġornament politiku tal-Partit Nazzjonalista.